Dikjarazzjoni mill-aktar ċara minn Adrian Delija, rrit arja nadifa mhux arja li tmarrat il-uliedna, jien rrit baħar nadif mingħajr tniġġis, jien rrit kampanja sabiħa, jien rrit li nsaħħaħ il-karattru u l-pajsaġġ Malti. Aħna rridu Malta nadifa, aħna rridu ambjent nadif, aħna rridu illi enerġija tagħna tkun nadifa. Aħna rridu illi l-pajjiżna intuh dak li xraqlu l-żgħażagħ tagħna intuhom it-tama illi jistgħu verament joħolmu f'Malta aħjar, f'Malta iktar nadifa. Fid-diskors tiegħu fiż-Żejtun Adrian Delija tkellem fit-tul dwar din it-tema tant importanti għal Maltin tal-lum u għal ġenerazzjonijiet futuri. Naħseb qatt fl-istorja ta' pajjiżna f'6 snin biss kissirna ridna ma ħallejna xejn minn dak li huwa l-ambjent naturali tagħna. Titkellem ma' min titkellem iż-żgħażagħ tagħna partikolarment tmur fl-iskejjel, fis-sixth form, l-università, tmur fil-postijiet ta' divertiment u tkellimhom fuq il-partiti politiċi żgħażagħ ma jinteressahomx. Tkellimhom fuq l-elezzjonijiet ma jinteressahomx. Imma x'interesskom? X'interessahom? U żagħżihom, x'interessakom? L-ambjent. L-ambjent li m'għandniex. L-ambjent li qed toħdulna. Adrian Delija qal li Joseph Muscat kien wieħed arja aktar nadifa. Madankollu statistika tal-Eurostat turi kif Malta għandha t-tieni l-akbar żieda fl-emissjonijiet tal-carbon dioxide u l-ar arja fl-Unjoni Ewropea. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern Soċjalista telab lajta ta' enerġija nadifa. Dan iżda il-Gvern Soċjalista għadu ma wettqux. Il-Partit Nazzjonalista jemmen illi rridu jista' jkollna Malta nadifa. Fl-enerġija kapaċi naslu. Irrid inwassal messaġġ iż-żgħażagħ tagħna illi l-ambjent huwa priorità, illi aħna għandna u qegħdin naħdmu fuq is-soluzzjonijiet li nistgħu intukom pajjiż illi verament ikun nadif. Ma setax jonqos li Adrian Delija jitratta it-tema tal-iskart u dik ta' reklamazzjoni tal-art u għatenna li l-Partit Nazzjonalista għandu s-soluzzjonijiet ħadem fuq proposti konkreti li jħarsu l-ambjent Malti u mhux jeqerduh bil-kontra tal-politika tal-Partit Soċjalista. Tul l-attività politika tkellem ukoll id-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco fejn qal irridu nemmnu fil-partit tagħna, irridu nemmnu fil-kawża tagħna. U qal li għalhekk il-Partit Nazzjonalista mhux se jappoġġja l-aġenda ta' Frans Timmermans u se jħares l-aġenda li tħares is-sovranità Maltija u lill-poplu Malti. Il-kandidata l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Aġus għalli mhux se jaċċetta li l-Partit Soċjalista ikun ta' teddida għal valuri Maltin, għal valuri tal-ħajja, u sostna li l-Partit Nazzjonalista se jitkellem biex jakkwista aktar fondi għax kien il-Partit Nazzjonalista li ġab aktar minn biljun euro fondi Ewropej, fondi li għadna ngawduhom sal-lum il-ġurnata. Minnaħa tagħha Roberta Mezzola, MP u kandidat mill-ġdid għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, qalet il-Partit Nazzjonalista fl-Unjoni Ewropea dejjem ħadem fuq il-prinċipju tas-sewwa u għalhekk huwa kruċjali li jingħata l-fiduċja fil-25 ta' Mejju. Hija qalet li l-politika tal-Partit Nazzjonalista s'tibqa' tħares lil kulħadd inkluż lil dawk vulnerabbli.